L-Apostlu Pawlu f'Romani 3 minn vers 23 jgħidilna hekk: għax kollha dimbu u neqsin mill-glorja ta' Alla li ġġustifikahom b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa li fi Kristu Ġesu, li Alla qiegħdu biex ikun bħala mezz tal-maħfra ta' dnubietna, permezz tal-maħfra ta' dnubiet ta' qabel fi żmien li sabbar Alla, biex juri ngħid il-ħaq tiegħu fi żmien sissa biex ikun ġust u jagħmel ġust lil min jemmen f'Ġesu. Hawnhekk qed naraw ġabra tal-kundizzjoni tagħna bħala mitinbin, x'għandna bżonn, il-min fir-realtà għandna bżonn, u l-qawwa ta' Ġesu x'għamel għalina fuq is-salib biex tagħna it-triq tal-ħajja ta' dejjem. Ħa ngħid storja oħra llum, storja li laqtitna ħafna, storja li seħħet ġo villaġġ żgħir fejn hemm ħafna faqar. Nafu biżżejjed ġo l-Afrika kemm hemm villaġġi żgħar, sfortunatament hemm ħafna nuqqasijiet kemm nirringrazzjaw l-Alla bil-barkiet li għandna kuljum. Illi kien hemm ġo dan il-villaġġ skola illi kienet isseħħ ġo kamra kbira, u ġo din il-klassi kien hemm student partikolari fqir. U fqir ħafna mhux biss qed nitkellem ekonomikament imma anke fih innifsu għax il-ġenituri tiegħu mietu fil-gwerra ovvjament li kienu jkun hemm f'dan il-pajjiż, f'dan il-villaġġ. Kien hemm ċerta liġijiet ġo din l-iskola illi meta jidħlu kienu jridu jħallu il-lunch żgħir tagħhom barra, l-affarijiet tagħhom barra, u mbagħad jitlu ġol klassi, issir il-lezzjoni u joħorġu jieħdu l-lunch fil-break. Darba minnhom żewġ lunches ta' studenti sparixxew. Waħed ma jafsar minnhom. Ovvjament dawn marru jirrapportaw lill-għallim u l-għallim tant irrabja li x'indaħlu lura beda jgħid min ħa dan il-ħobs. U jgħid wara jgħid dan it-tifel imbeżza qam idejh tirtot qallu jiena ħadtu. Ovvjament l-għallim ta' disċiplina fetaħ il-kaxxum, ħareġ riga twila mhux ħażin, qallu oħroġ biex ovvjament itih il-punishment neċessarju. Kien hemm xi studenti partikolari jafu l-kundizzjoni tiegħu, però kien hemm wieħed ħabib tiegħu illi kif ra ħireġ ġa m'għawwex kif kien miskin u batut kif kien, qam ħareġ hu qallu Mallim, sawwat lili, mhux lilu. L-imħabba li ħass dan it-tifel għal dan il-batut kienet tant kbira illi l-għallim stess bathom it-tnejn lura f'posthom. Kemm sabiħa din l-imħabba u din qed naraw xi ħaġa 1:1 hawnhekk. Għallim ma' student. Dan li mar jieħu is-sawta minn flok l-ieħor kemm hija ikbar l-imħabba ta' Ġesu Kristu li wieħed għal kulħadd. Kemm hija sabiħa din l-imħabba li verament meta napprezzawha kemm smajna llum ir-relazzjoni tal-kelma ma' Alla kemm hija kbira għax tgħinna niftakru dak li Sidna Ġesu Kristu għamel fuq is-salib. Jienu naqra din l-istorja fakritni f'ħaġa. X'rigal għandna f'idejna, rigal tal-Iskrittura, u kif jgħid Pawlu f'Rumani 1:16 li għalija wieħed mill-isbaħ versi illi dejjem naqra. Għax jien ma nsibx, ma nistħix mill-Evanġelju ta' Kristu, għax hu l-qawwa t'Alla għas-salvazzjoni ta' kull min jemmen, l-ewwel tal-Lut u tal-Grieki kollha. Naħseb kif Pawlu kien jgħid illi l-Evanġelju l-qawwa t'Alla aħna wkoll għandna dan il-wirt sabiħ nistgħu ngħidu grazzi Ġesu li inti l-Evanġelju tagħna il-qawwa t'Alla. U dan li se niftakru llum il-qawwa ta' Kristu li mar fuq is-salib xerred demmu u fejn konna mitlufin fid-dlam bil-mewt u l-qawmien tiegħu ġab id-dawl il-ħersien u l-ħajja ta' dejjem. Għall-glorja ta' ismu. Amen. Alleluja.